Il-kwotidje. Sinjur Alla, Inti hawn u jiena fik. Inkellmek u Inti tismani. Nitolbok u Inti tagħtini. Għaliex Inti rejtna fl-Iskrittura mqazza li huwa gost tiegħek li Inti tkun mawlied il-bnedmin u wkoll li tridna nirrikorru lejk f'kull bżonn tagħna. Għalhekk b'kunfidenza nitolbuk bħala quliet lill-missier tagħhom. Sinjur Alla, agħti glorja lill-isem tiegħek. Saltan fuq kulħadd. Iddefendi l-ġieħ tiegħek. Għarraf lilek innifsek. Għamel il-volontà tiegħek. Ifraħ bl-opri tiegħek. Taxxaq bik innifsek. Uri l-ġmiel tal-liġi tiegħek. Gawdi t-teżori infiniti tiegħek. Sinjur Alla, ikkonverti lejk il-midinbin. Ipperserva il-ġusti. Salva l-agonizzanti. Għati l-mistrieħ lill-fidili mejtin. Farraċ l-imniktin. Dawwal l-injoranti. Fejjaq lill-morda. Għati l-għajnuna lill-minu fil-bżonn. Irrassenja lill-inkwetati. Sinjur Alla, saffili qalbi. Għatini l-Ispiritu ta' Kristu. Eħlisni mill-inganni. Iddiriġini f'kull triq tiegħi. Ferraħni bil-paċi tiegħek. Żommni dejjem f'idejk. Itfa' fija l-ispiritu tas-sagrifiċċju. Fittixni biex nadurak. Birek f'mewti ir-ruħ tiegħi. Amen. Ġesu Kristu Nazzarenu, Sultan tal-Lut, Iben waħdini ta' Alla l-Ħaj u tal-Om Verġni Marija, medjatur wieħed tagħna l-bnedmin quddiem Alla. Uri l-pjagi divini tiegħek lill-ġustizzja ta' Alla u bis-seta tiegħek salva lid-dinja kollha. Amen.